F'settur tal-enerġija li fi żminijiet ta' kriżi qed juri kemm hu kruċjali dan is-settur, il-Gvern kompla bil-ħidma tiegħu favur l-enerġija sostenibbli. Dan hekk kif il-Gvern kompla jgħin investimenti f'panelli fotovoltaiċi flimkien ma' batteriji għal ħażna tal-enerġija, filwaqt li kompla jgħin ukoll permezz ta' qotijiet fuq restawr ta' bjar domestiċi u anke permezz ta' qotijiet fuq ix-xiri tas-solar water heaters fost oħrajn. F'din l-aħħar sena b'investiment ta' madwar 11 miljun euro bdiet topera l-ewwel reverse osmosis li titmexxa mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma f'Ħondo ir-Rumien. Din is-sena tlesta wkoll it-tisħiħ tal-impjant tat-tisfija ta' drenaġġ f'Sant'Antnin. Din is-sena il-Wayserv bdiet bil-kunċett ta' reuse centers fiċ-ċentri tal-iskart goff li se jippermettu l-użu mill-ġdid ta' oġġetti bħal ġugarelli u kotba. L-ewwel ċentri ta' dan it-tip fetħu f'Ħalfar u fix-Xemxija. Id-Direttorat tal-Iżvilupp Sostenibbli beda jqassam starter kits bi prodotti essenzjali magħmula b'materjal sostenibbli għal trabi lil ġenituri li jkollhom wild ġdid u wastmat li sal-aħħar tas-sena se jkunu tqassmu 4,000 kit. Intant fis-settur tal-ekonomija il-pajjiż permezz tal-Malta Enterprise kompla jsostni lill-industrija b'mod qawwi. Dan hekk kif ġiet estiża l-iskema tas-sussidji fuq il-kera fuq numru akbar ta' negozji. Dan hemm biex jitaffew l-ispejjeż li ffaċċjaw numru ta' importaturi u negozji minħabba żieda internazzjonali fil-prezzijiet ta' trasport. Din is-sena tnediet ukoll l-iskema Smart and Sustainable Investment Grant li fost oħrajn toffri assistenza finanzjarja u fiskali lil negozji għal investiment sostenibbli dwar diversi aspetti, bħal l-użu aħjar ta' riżorsi, l-użu aħjar tal-ilma u biex jitnaqsu l-emissjonijiet tad-diossidu tal-karbonju. Skema oħra tippromuovi proċess ta' tibdil għal tkabbir ta' negozji b'operatu sostenibilità aħjar permezz ta' ristrutturar u użu ta' teknoloġija ġdida adattata imsejħa bħala Change to Grow. Apparti minn hekk, startups ta' negozju ġdid dew jingħataw għotja sa' massimu ta' 200,000 euro. Din l-iskema se tkun miftuħa sal-aħħar tas-sena d-dieħla.